Il-Fondazzjoni Save a Life se tkun qiegħda tiffinanzja riċerka intensiva mill-Fakultà ta' Tisħiħ Soċjali fl-Università ta' Malta intiża biex tistudja fid-dettall is-sitwazzjoni tal-abbuż mid-droga f'pajjiżna b'enfasi partikolari fuq it-tfal u żgħażagħ. Din ir-riċerka qed titmexxa minn tim ta' riċerkaturi u akkademiċi fih dan il-fakultà bi speċjalizzazzjoni fil-qasam soċjali. Waqt li firmar ta' ftehim il-membru parlamentari Claudio Grech qal li l-istudju li ser joħroġ minn din ir-riċerka ser jgħin lil kull min huwa involut fil-ħidma kontra l-abbuż ta' droga jifhem aktar x'inhuma x-xejriet l-aktar prevalenti fejn jidħol l-użu ta' sustanzi miż-żgħażagħ f'pajjiżna. Il-Fondazzjoni Save a Life twaqfet mid-deputat Claudio Grech u martu u fiha investa l-onorarja kollha li rċievi mill-Parlament. Matul dawn l-aħħar 7 snin kemm ilha stabilita l-Fondazzjoni, Claudio Grech ikkontribwixxa 160,000 euro mill-paga parlamentari tiegħu biex twettqet ħidma fuq 10 proġetti differenti mifruxa fuq numru ta' lokalitajiet. Id-dekan tal-Fakultà Tisħiħ tas-Soċjetà, Professur Andrew Azzopardi, qal li bħala fakultà l-missjoni tagħha ili tirrispondi għal kwistjonijiet li jqumu fis-soċjetà. Huwa ringrazzja d-deputat Claudio Grech li għażel li r-riċerka ssir minn din il-fakultà li jibbenefiċjarja tal-Fondazzjoni. Preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm ukoll ir-rettur tal-Università ta' Malta, il-Professur Alfred Vella. Huwa esprima sodisfazzjon li din il-fakultà li twaqfet bl-amalgamazzjoni ta' dipartimenti eżistenti u oħrajn ġodda qed tkun fuq quddiem nett fil-missjoni ta' outreach tal-Università ta' Malta.